Solidarity hija okkazjoni fejn organizzazzjonijiet tal-istudenti wizzaza ħin jinaqdu, biex flimkien jamlu differenza favur il-Malta Community Chest Fund. Din is sena t tellattini darba, u minn barra l fenti f'entitajiet post sekundari, din is sena politiċi ta' zaza kif ukoll kol kunsilli, total ta' iktar minn 40 aqda u Solidarity involvi numru ta' attivitajiet organizzati mill-entitajiet individuali u anke kollettivament. Il-koordinatur ta' Solidarity Gaylin Kallus spiega kif kem ħafna drabi gergru, iż-żazax u maċċurt jati ferm li jistaw fos l-oħrajn jattendu l-lectures. fil waqt li oħrajn għetibatu l-mart jew problemi fil-familja. Minn emmek bdiet l-idea il-li u kampanja li taqqad iż kolla kif u n'iġbru flus tru Solidarity għall-MCCF. Fos l-attifetajt li sejt mistenni mistennija jkunem karwax fuq numru tajjim kif ukoll drive in cinema dan minn barra li se joffru numru ta' sijat fil-kampanja nofri.com. Sa dan it-tant nedew il-kampanja ta' Rizbenz li qed jimbijaw b'donazzjoni ta' millin as euro. fl istess waqt qed isejħu li laqdiet oħra ta' żgħażagħ biex jingħaqdu magħhom biex jagħmlu differenza fil-preżent u għal futur nafu koll li ċertu donazzjonijiet mhux biss imorru għannis li sfortunatament laqgħathom il-Marti u problemi fil-familja, iżda wkoll għar-riċerka li dan din ir-riċerka tista' Sara fall għal jow jew telim minna ċertu problemi anka fil foturi ġveri qegħdin nippruvaw kemm jista' jkun mhux biss Insew dak li għanna il-problemi tal-lum, izdaw kol niprevenu dak li jistajġri l-qoddim. Il-President Malta, Meri Luis Kolejro preka tenniet li min barra li jinġabru l-fondi dan u għamessax bsaħtu mizzaza li jinaqdu flimkin biex bil-valuri tal-imħabba u l-ġenerozita jienu biex min kollu bżon dejjem isi plajnuna.